Michael Emmanuel ta' 28 sena mil-Kosta tal-Avorju tressa il-qorti akkużat bil-qtil tas-sieħba tiegħu, Maria Lourda Jus ta' 35 sena u omm ta' 6 tfal. Viżibilment kalm u bla ebda rimors quddiem il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo huwa wieġeb mhux ħati li qatel is-sieħba tiegħu li nstabet bla ħajja minn omma fil-kamra tas-sodda f'appartament f'Raħal Ġdid għal ħabta tas-seba' tas-sibt filgħodu. Mill-autopsja li saret ftit tal-ħin wara r-riżulta li l-mara mietet f'gata u kellha marki fuq onqa u dar mbenġel. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur James Grech u Sara Zerafa akkużat ukoll lill-Emmanuel li fit-13 ta' Settembru fil-ħamsa u nofs ta' filgħaxija darrab serjament lill-omm il-vittma Maria Jus li għandha età ta' 64 sena. Hija ttieħdet l-isptar fejn kellha xi tbenġil u kellha bżonn isirula l-punti. Il-pulizija saret taf dan il-kas mhux għax irrappurtat il-familja imma mill-isptar. Dan ikun l-unika rapport ta' nkwiet bejn il-koppja li daħalant il-pulizija. Madankollu mhux l-ewwel darba li Maria Lourda Jus kienet tirrapportant il-pulizija li ma tridx li s-sieħeb tagħha fid-dar tomha f'Raħal Ġdid, minkejja li kienet terġa' tkun istess li ddaħħal l-akkużat lura d-dar. Fil-qorti l-akkużat wieġeb kif hu s-sieħba tiegħu kienu ilhom joħorġu flimkien għal dawn l-aħħar 4 snin u kienu jgħixu fid-dar tagħhom mill-vittma f'Raħal Ġdid. Bil-vittma kellha żewġ titfal mill-akkużat, tifel ta' 3 xhur u tarbija ta' sena u nofs. Bl-akkużat fl-awla deri saqsi dwar it-tfal tiegħu li qegħdin jinżammu f'idejn l-aġenzija POTCH. Ir-raġel li jaħdem bħala kaħħal kien akkużat ukoll li mobdiex l-ordnijiet tal-pulizija meta kien se jiġi arrestat fil-jum tas-Sibt. Akkużat ukoll li falsifika dokumenti relatati mal-immigrazzjoni tiegħu, karta tal-identità griega u liċenzja tal-karozza. L-akkużat assistit mill-avukat Michael Schriha wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Madankollu ma talabx il-ħelsien mill-arrest.